NetNews jista' jikkonferma li s-sospensjoni tal-ġbit tal-film Gladiator 2 f'pajjiżna ħolqot kaos sħiħ dan wara li diversi extras irċevew ittra illi indikatilhom kif għalissa mhux se tkompli din il-produzzjoni internazzjonali illi kienet diġà qed tinġibed f'Malta. Gladiator 2 ta' Ridley Scott kellu jieqaf minħabba l-istrajk ta' Hollywood fejn hemm mal-160,000 professjonist illi waqfu minn xogħolhom għaliex qed jitolbu pagi u kundizzjonijiet aħjar. L-istrajk issejjaħ mill-Union tal-Atturi bl-isem Screen Actors Guild u affettwa ħafna produzzjonijiet fl-Amerika u anke films u serji televiżivi li qed jinħadmu f'diversi pajjiżi oħrajn. Fost il-films affettwati hemm Gladiator il-ġdid li kien diġà beda jinġibed f'Malta xahar li għadda u li x-xogħol fuqu kien mistenni jestendi tul is-sajf kollu. Dan l-istazzjonista jikkonferma li l-film Gladiator 2 ġie sospiż għalissa u li m'hemmx data meta se jissokta l-iffilmjar għalkemm il-kru barrani diġà ġie msejjaħ lura u telaq minn Malta. L-aktar żona li kienet qed tintuża għal dan il-film kienet il-Forti Ricasli, l-istess post fejn inġibed Gladiator l-oriġinali ta' Russell Crowe. Diversi individwi involuti fl-industrija tal-films għalulna illi hemm Maltin illi kienu ħadu sena lif għal dan il-film, inkluż persuni li daħlu għal Gladiator biex jibnu s-settijiet. B'wieħed mis-solisitana jgħidilna illi hemm mal-mitruħ illi se jitwaqfu minn xogħolhom b'mod immedjat.